Raġel 34 sena mill-Maċedonja residenti San Pawl il-Bahar baqa' miżmum taħt arrest wara li kien akkużat bi vjolenza domestika fuq martu meta mar id-dar xurban. Huwa ġie mixli li 2-19 ta' Ġunju weġġa b'mod gravi lil martu fil-waqt li jeddita u li ħepp għaliha. L-Ispettur Colin Sheldon spjega kif dakinhar li seħħ il-każ l-akkużat irritorna d-dar xurban waqt il-ħin li l-mara bdiet tipprova traqqat lil wil tagħhom. Il-ġlieda spiċċat eskalat f'waħda fiżika fejn allegatament l-akkużat beda jiġbed xar martu, kisrila subajja u beda jeddida. B'konsegwenzi ta' dan martu sofrit ksur f'subajja u kellha tagħmel operazzjoni fl-isptar Mater Dei. Fil-qorti ħareġ ukoll li waqt li l-mara kienet qiegħda tingħata l-kura fl-isptar Mater Dei, ir-raġel tagħha bagħtilha messaġġ u fih kien qalilha li ddispjaċiehu li kien se joqtol ruħu bidejh. Eventwalment huwa tieħed l-isptar Mater Dei u l-isptar Monte Carmeli fejn inżamm għal xi żmien. F'xhieda mimlija emozzjoni l-akkużat ma ammettix għal ħtija miġjuba kontrih filwaqt li d-diviża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest. Min-naħa tagħha l-prosekuzzjoni mmexxija mill-Maġistrat Joseph Gatt ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-mara filwaqt li ordnat lir raġel sabiex ma jagħmilx kuntatt ma' martu sakemm jinqata' l-każ u ssitu li jekk imur kontra din l-ordni jista' jieħel multa ta' 7,000 euro u sentejn priġunerija.